Fil-Knisja ta' San Dominku fil-Birgu inġibet il-mitra tal-Papa Dominikan San Piju V, l-istess Papa li tal-flus lil Granmastru La Vallette sabiex jibni il-belt il-ġdida wara l-assedju l-kbir, dik tal-Belt Valletta. Dan bħala parti mill-okkażjoni tal-450 sena mit-twaqqif tal-ewwel fratellanza tar-Rużarju f'Malta. Il-fatt din is-sena qed infakru l-450 sena mill-Battalja ta' Lepanto li il-Papa San Piju V kien afda fidej il-Madonna, kien talab li l-insar jitolbu talba tar-Rużarju mqaddes u l-fatt nhar is-7 Ottubru tal-1570 iddikjara r-rebħa u kien ukoll waqqaf il-festa tal-Madonna tar-Rużarju. U hawnhekk f'din il-Knisja tal-Unzjata tal-Birgu ftit ġimgħat wara twaqqfet l-ewwel fratellanza tar-Rużarju f'Malta. Il-perjol tad-Dominikani għalinna kif San Piju V huwa l-patrun tal-provinċja tad-Dominikani f'Malta. L-istess Papa ħatar l-ewwel perjol ta' din il-provinċja bħala l-ewwel kappillan tal-parroċċja tal-Portu Salvo fil-Belt Valletta. Għalhekk ħassejna li f'dan l-anniversarju isir kuntatt mal-Vatikan u mal-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore biex ikollna din ir-relikwa tiegħu hawnhekk fostna. Dan l-avveniment fil-Birgu ikompli jingħaqad mal-festi speċjali tisiru f'din il-parroċċa hekk kif qed jitfakkar it-800 sena mill-mewt ta' San Dominku.